Statistika pubblikata mill-Eurostat tpoġġi lil Malta fl-10 post tal-klassifika tal-aktar kontijiet għoljin tad-dawl fost 32 pajjiż Ewropew. Dan minkejja l-ftaħir u l-propaganda kontinwa min-naħa tal-Gvern li l-kontijiet tad-dawl għall-familji Maltin roħsu. L-istatistika però turi li meta mqabbla ma' dawk ta' pajjiżi barranin, il-kontijiet li jħallsu l-familji Maltin għadhom fost l-aktar għoljin fl-Ewropa. Din l-istatistika pubblikata mill-Eurostat hija l-ewwel waħda tax-xeħta tagħha, peress li għall-ewwel darba il-Eurostat kellha fil-pussess tagħha statistika kompluta tal-konsum tal-elettriku u l-gass minn familji ta' dħul medju. Din l-istatistika inġabret mhux biss minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, iżda wkoll minn pajjiżi oħra, fosthom it-Turkija, in-Norveġja u s-Serbja. Il-prezz li jħallsu l-familji Maltin u ta' medja ta' 16 ċenteżmu kull kilowatt fis-sija, 10 ċenteżmi aktar milli jħallsu l-familji fil-Maċedonja, fis-Serbja u fil-Kosovo. Meta mqablin mal-pajjiżi membri, il-familji Maltin iħallsu 6 ċenteżmi aktar mill-prezz li jħallsu l-Bulgari. L-ogħla rata hija dik fil-Belġju, 28 ċenteżmu kull kilowatt. Il-Eurostat ippubblikat ukoll statistika relatata mal-konsum tal-gass. Hawnhekk il-konsum tal-familji Maltin, Ċipriotti u Finlandiżi kien deskritt bħala baxx ħafna u allura ma ddaħħalx fl-istatistika ġenerali.